Sinjuri, għal darbohra nirringrazzjakom li inaqadtu magħna għal dawn ix-xandiriet li qegħdin nagħmlu issa Kalla jrid Saada jum id-Doluri. Dawn ix-xandiriet li qegħdin isiru minn ġewwa l-oratorju tal-Kurċifis dejjem fil-parroċċja tal-Isla fejn tinżamm iġbija mirikoluża ta' Ġesu Redentur. Għal darbohra se jkompli il-kanonku arċipriet Fader Robin Camilleri, l-arċipriet ta' din il-parroċċja stess, fejn jibda billi imexxi t-talba tal-Kurunella tal-Ħnina Divina u mbagħad ikompli bil-ħsibijiet tiegħu għal dan iż-żmien tar-Randan. Meta inti mid Ġesu minnek tnislet il-ħajja tal-umanità u nfetaħ baħar ta' ħnina għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħnina divina bla qis, imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna. O demmu ilma li ħrix mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn tal-ħnina lina jinnafda fik. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Jiena nemmen f'Alla il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marija Verġini, bata taħt il-bħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawwiet, qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier li jista' kollox, minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqadsa Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jinnoffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għad-dnubiet tagħna u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jinnoffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għad-dnubiet tagħna u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jinnoffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz
Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem u r-ruħ, id-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Għaddi salla, għaddi sqawwi, għaddi immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Għaddi salla, għaddi sqawwi, għaddi immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Għaddi salla, għaddi sqawwi, għaddi immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Amen. Talba lil Ġesu ħanin. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik. Ejna li xaħna dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwasluk l-bnedmin kollha biex jarfuk u dejjem iħobbuk. U li konna fiduċa fil-kobor bla ista mħabtek. Sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha. Għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. O Ġesu l-Redentur ħanin tagħna. Salvatur tagħna, kif ninsabu hawnhekk mixħutin quddiemek, bl-umiltà kollha nitolbuk, ixħed il-ħarsa tiegħek taħnina u tal-imħabba lejna u għatina l-grazzi li dejjem iżjed aħna nitolbuk biex inservuk dejjem iżjed għall-glorja tiegħek u għall-qdusija tagħna. O Ġesu Redentur, għamel li nkunu nixbħuk fil-ħlewwa u fl-umiltà, fil-kompassjoni u fl-imġiba tagħna maħutna l-bnedmin. Għatina qalb li tħoss bħal tiegħek.
qalb li tader u tħen. Għamelu Ġesu ħanin li l-karità u l-paċi jisaltnu dejjem fi djarna, fl-bliet u l-irħula tagħna, fis-soċjetà kollha ta' madwarna. Dan nitolbuh f'ġieħ l-imħabba kbira tiegħek. Amen. U tiegħi serġajna intqajna llum hawnhekk sabiex naqsmu l-kelma flimkien, nirriflettu flimkien nimeditaw fuq l-Iskrittura mqazza. Din il-kelma li qed jagħtina Ġesu r-Redentur tagħna, din il-kelma trid tinżel fil-qalb tagħna ħalli ħut l-eżisti bdidna u tagħmilna bnedmin ġodda. Huwa żmien differenti li qegħdin ngħixu bħalissa, għandu l-isfidi, però aħna nafdaw f'xi ħadd u għadna kif nitolbuha mulej jien nafda fik. U ejja wħud inkomplu verament nafdaw falla li jkollna din it-tama fih li hu se jeħlisna. U qegħdin nirriflettu fuq il-betudnijiet fejn dak id-diskors meta Ġesu tela fuq dik l-olja li kien imur jitlob. U hemmhekk tagħna dan it-talim. Edna li ma nistgħux nirfirdu lil Ġesu l-persuna ta' Ġesu u t-talim tiegħu, għax edna Ġesu huwa it-talim tiegħu. U għalhekk hu l-eżisejjew nkomplu pass pass nirriflettu fuq din il-kelma li tagħna Ġesu. Din il-kelma li priedka mi fuq dik l-olja imma fil-konkret b'mod sħiħ fuq il-Golgota. Fejn hemmhekk Ġesu ġie moti għalina, is-Salvatur tagħna. Dan Alla li ma jkun joqsu xejn, it-tieni persuna tas-Santissima Trinità tneżża mill-ġmiel u l-majestà sabiex aħna jkollna is-salvazzjoni, il-fidwa. U llum nixtieq nirriflettu fuq betudni oħra, ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ għal ġustizzja, għax huma jaraw l-Alla. Anka tisma' ħut l-eżis, tħossok fil-paċi, tħossok moħħok mistrieħ li tara l-mulej. Jekk inti tgħix dil-betudni hekk huwa l-premju ta' dil-betudni li nara il-mulej. Dina l-betudni għexa b'mod sħiħ Ġesu tul il-ħajja kollha tiegħu ma fuq is-salib Ġesu għajja tajta għandi l-għaġġ. Jekk induru l-kunventi tas-Sorijiet tal-Karità li l-fundatriċi tagħhom hija Madre Teresa, insibu din is-sentenza ċkejkna ta' Ġesu fil-kappelli kollha fil-kunventi ta' dawn is-Sorijiet. Għandi l-għaġġ. Ġesu jitlob xi ħaġa mill-poplu, għandi l-għaġġ. U għalhekk nixtieq li llum naqsam magħkom fis-sibiet fuq dil-betitudni. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ għall-ġustizzja għax huma jaraw l-Alla. Ħuti d-dinja ma tantx tifhimha dil-betitudni, imma aħna imsejħin, aħna għandna qed tingħatanna din il-kelma mill-mulej u għalhekk qed nippruvaw ngħixu kemm jista' jkun. Dawn il-kelmiet ta' Ġesu għandi l-għaġġ. Għaliex min-natura tagħha id-dinja anka kif konna qegħdin ngħixu minn hawn ftit ta' żmien ilu tieħu pożizzjoni ta' indifferenza kultant. Ma rridx inkun negattiv, imma kultant hekk jiġri. Kultant aħna ma niddejqux nitkellmu fuq reliġjon tagħna, imma ma ngħixux il-veritajiet li għandna fir-reliġjon, ma ngħixux dak li aħna ngħidu li nemmnu, speċjalment ħuti il-kelma ta' Redentur tagħna, il-kelma ta' Ġesu li tinsab fil-Vanġeli mqazza. Allura hemm kultant inħoss isu bruda nuqqas ta' ħeġġa u mħabba speċjali għall-mulej għax hekk aħna qed nażluh bħala in-number one tagħna,
aħna rridu nimxu fuq il-passi tiegħu. Ma nistgħux ngħidu li nemmnu f'Ġesu u nagħmlu ħaġa oħra. U għalhekk ħuti kemm importanti li ma npoġġux fiċ-ċentru lil nfusna u nserħu rasna f'dak li ngħidu aħna biss. Imma hemm veritajiet. U daw il-veritajiet jinsabu fil-kelma ta' Ġesu. Snin ilu mhux ħażin kien sar survey fl-Università ta' Malta fejn ħafna studenti ddikjaraw li jagħmlu falla li jagħmlu f'Ġesu, imma l-persentaġġ tiegħu kien juri li meta niġu biex nitkellmu fuq it-tagħlim fil-ħajja tagħhom naraw persentaġġi differenti. U għalhekk l-indifferenza. Wieħed jirrakkonta għal darba kont ma' sħabi fi weekend u kien hemm minnhom ma jemmenx. Ma rridx nimbarazzhom u għalhekk ma mortx qudiesa. L-għażliet tagħna meta jien inkun ma' nies li ma jaħsbux bħali. Min mar ma nimponi imma jiena għandi il-valuri u l-prinċipji fil-ħajja tiegħi li huma ġejjin mill-kelma t'Alla. Sitwazzjoni oħra tista' tkun biex inkun fil-konkret, għandna ħafna tagħlim mad-dawra tagħna, kulħadd jgħid li jrid, anke f'pajjiżna, u kultant inneħħu d-devozzjonijiet. Id-devozzjoni lejn Marja Santissima pereżempju, il-vista li nagħmel lil Ġesu sagramentat u l-kurċifissi u l-kelma t'Alla fid-djar tagħna. Hemm min jirraġuna wkoll ma rridx naqbad argumenti fuq dak li nemmen għaliex nibża. U din hija l-indifferenza u l-dinja tagħna li qegħdin ngħixu fiha tibża minn dak il-veru jien. Nibża nuri li jiena Mammet, li jien Nisrani u li jien ta' Ġesu. U allura x'inhu il-ġuħulaġġ li għandha d-dinja llum? Żgur mhux ġuħulaġġ għall-affarijiet materjali biss, għal dawk l-affarijiet li jgħaddi. Ma ninsewx jgħidilna l-Qaddis Malti San George Preka. Dak li mhux etern mhux għejn. Jiġifieri dak li m'għandux valur quddiem Alla, dak li mhux se nieħduh magħna minn hawn għal ħajja oħra jispiċċa u jintemm fix-xejn. U allura ma nistgħux aħna l-ġuħulaġġ biss impoġġuh fl-affarijiet materjali għal dawk li għatuni pjaċir u jissodisfawni fil-mument ta' issa. Kultant għandna mentalità wkoll aħna qegħdin ngħixu fid-dinja kollox irrid fl-immedjat. Il-kelma stenna insejnija. U allura hemm min jirraġuna I want it and I want it now. Issa u fl-immedjat. Maħuti ma nistgħux nagħmlu hekk. Illum Ġesu ir-Redentur tagħna qed jgħidilna ħen jien intom li tfittxu li tgħixu l-ħajja ibbażata fuq il-kelma tiegħu, fuq il-Vanġelu Mqaddes. Ħen jien intom li qegħdin taċċettaw din l-isfida, din l-istedina li nissaffew. Ħen jien intom li għandkom dan l-entużjażmu li nimitaw lir-Redentur tagħna. Għaliex kif qalilna hu stess, imitaw lili għax jien għandi qalbi ħelwa u umli. Kif għex din il-beatitudni Ġesu għexha b'mod sħiħ u t-leżiż fil-ħajja tiegħu ta' kuljum fil-konkret. Ejjew naqbdu mill-ġdid il-Vanġelu, ejjew mill-ġdid niskopru is-sabiħ tal-kelma t'Alla. U għalhekk irridu nsiru nafu min vera hu Ġesu. Mhux naħseb fuq Ġesu, imma min vera u Ġesu. U għalhekk Ġesu ġie fid-dinja biex jisalvana mill-inganni u mill-ħażen, ġie biex jippurifikana, ġie biex jurina xi tfisser li tkun ġust, ġie biex jurina xi tfisser il-ħniena b'hekk Ġesu għex mod sħiħ il-beatitudni. Ma nistax illum ma nsemmix ukoll il-Papa, il-mibki Papa San Giovanni Paolo II. F'Redemptor Hominis kapitlu 8, Giovanni Paolo II għalinna hekk. Ġesu r-Redentur tad-dinja u dak li jippenetra b'mod uniku u irreparabbli fil-misteru tal-bniedem u jidħol fil-qalba. Dan hu Ġesu. Mhux il-bot minni, mhux il-bot minnek, ma tant huwa viċin. Waraw bliema mod
Ġesu ġab ruħu quddiem sitwazzjonijiet diffiċli fejn il-kapijiet u l-Fariżew provaw poġġuh bħala mħallef biex jittestjawh. Imma kollha kellhom risposta. Pereżempju nsemmu meta ħadu l-quddiemu dik il-mara midimba, dik il-mara li għamlet l-adulterju. Ġesu wera kompassjoni magħha, Ġesu tal-maħfra, imma qalilha wkoll b'ġustizzja tidnib x'aktar. Is-Samaritana li għajna tarra fid-dnub tagħha ħafrilha u bdiet ħajja ġdida. Dik li suppost laqas kelmetu lil Ġesu, dik li suppost Ġesu ma kellimiex. Imma naraw kif Ġesu kien verament bniedem li jara fil-miżerji jidħol fil-ħajja tal-bniedem jekk anke l-bniedem jagħtih ċans jeħilsu, isalvah u jifdih. Dan huma l-aċċ li Ġesu għajat minn fuq is-salib ħuti, l-aċċ għall-verità. L-aċċ għal kull persuna. L-aċċ għal ħajja spiritwali. Il-bieraħ sawt magħkom fl-aħħar tal-meditazzjoni fuq il-bniedem interjuri ta' Dun George. Ġesu għandu dak l-aċċ li aħna jkollna dik l-ispiritualità fil-ħajja tagħna. L-aċċ għal kuxjenza safja ma nitabbix b'ħafna affarijiet żejda. L-aċċ għal midneb sabiex jindem. L-aċċ għal bniedem li għandu fih ħeġġa sabiex ikun ġust. U ejjew anke fil-ħajja spiritwali tagħna, anke fil-ħajja ta' kuljum tagħna, ngħixu quddiem Alla verament b'ġustizzja u b'dak li hu vera. Għal Ġesu huwa bħal dak li l-maħaj, kif jgħid lis-Samaritana, li jeleb l-aċċ ta' kull xewqa umana, ta' kull bniedem fid-dinja kollha. M'hemmx kuluri quddiem Ġesu, imma hemm il-bniedem sħiħ li wassal għal ħajja sħiħa u eterna għax nafu li d-destinazzjoni ħuti eżistana mhix hawn imma l-eternità. U lil daw kollha li jaqtaw l-aċċ mill-lajn tiegħu. U lek Ġesu Redentur ħuti l-eżis mhux ilma normali jagħtina, imma jagħtina dak l-ilma li ma jaqbadna qaċċ aktar. Is-Samaritana fil-bidu ma femitux u qaltlu tini minn dan l-ilma biex ma noqgħodx ġejja sejra. U mbagħad Ġesu mhux vera nafu kif daħal fil-ħajja spiritwali tagħha. Ġesu bena ma' din is-Samaritana li kienet mezz ta' evangelizzazzjoni li marret wassal l-kelma mas-Samaritani. U mbagħad ġew is-Samaritani araw il-missjoni tagħna kemm sabiħa. U lis-Samaritana qalula issa m'għandniex bżonn nisimgħu it-testimonjanza tiegħek għaliex aħna smajnieh u rajna minnu vera li bent Alla. U allura ħuti dal-ilma tal-grazzja li ġej u li ħireġ mill-qalb ta' Ġesu Redentur huwa dak li serraħ ir-ruħ tagħna. Maħbubin u devoti ta' Ġesu Redentur. Ejjew konna din ix-xewqa fil-qalb tagħna li nagħti skop lill-ħajja tiegħi u li kollha sens dejjem il-ħajja tiegħi li naf fejn rid nasal. Wieħed żagħżugħ Pollak għal min forsi żagħżugħ qed jismana, wieħed żagħżugħ Pollak stqarrek fit-testimonjanza li ta' għal flus, tfajliet, pjaċiri kelli kemm irrid. Iżda qalbi kienet vojta. Kont qiegħed ngħix ħajja bla sens. U hawn l-punt ħuti fejn nidħlu aħna, ħabib tiegħu taf x'qallu? Ħabib itlob ma ninsewx kemm importanti t-talb. Itlob u Ġesu dejjem qrib tiegħek. Ġesu iħobbok. Ġesu qed jistiednek tiftaħlu l-bib beraħ tal-qalb tiegħek. Ma ninsewx qalilna l-Papa. Ġesu ma ħajaħdilna xejn, imma se jagħtina b'tanta abbundanza. U hekk aħna jekk irridu nkunu verament ta' Ġesu, għandu jkollna l-istess ġuħ u għaċċ tiegħu. Mhux biss li jien għandi din ix-xewqa f'qalbi, imma ejjew maħbubin ta' Ġesu Redentur narfu li fi Kristu ma' Kristu aħna narfu il-kobor tal-imħabba u l-għaċċ li Alla għandu għalina u għad-dinja kollha. Kif nitolbu fil-Koronella għalina u għad-dinja kollha. Ħalli x-xewqa ta' qalbna tkun l-istess xewqa ta' Ġesu. U dan ir-Redentur tagħna.
Imma hemm bżonn ħut li anke aħna ngħinu fil-proċess tal-konverżjoni billi nwasslu l-ħaddieħor dik il-ħeġġa u x-xewqa l-Alla. Kif għamlet dik is-Samaritana. Ħeġġa u xewqa għall-imħabba u ħbiberija ma' Ġesu. Tant viċin u mhux il-fuq u l-bot, mhux bil-kliem biss imma bil-fatti. Għax inti esperjenzajt u xebbawk l-imħabbit ta' parsi. Imma tixtieq l-imħabba ta' vera u din tinsab fl-imħabba tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Betudni oħra hija ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu l-ħniena. Fuq l-olja tas-salib din twettqet meta Ġesu qal il-ħalil it-tajjeb illum stess tkun il-ġenna miegħi. Ħinijint illum id-dinja qed tgħix dan il-mod. Ħinijint jekk taħseb fik innifsek, imma Ġesu jagħmel bil-kontra. U għalhekk ejjew ħuti għal Ġesu Redentur tagħna, il-ħniena hija xi ħaġa aktar minn sentiment u minn emozzjoni jeqsim il-qalb kif kultant naraw, imma il-kelma ħniena ġejja mill-Latin. Miserum cor, qalb imnikta, misera. U għalhekk il-ħniena hija azzjoni li nifhem u li nduna bl-uġieħ u bin-niket ta' ħaddieħor. U hekk hu l-bniedem ħuti li jħen meta jara in-niket u tbatija ta' ħaddieħor. Iħoss daqs li kieku qiegħed f'dik is-sitwazzjoni jum. Mhux biss jara kif jagħmel sabiex dak in-niket idwejjaq isolvih, imma ibidlu f'ferħ. U x'u ngħidu għall-ħniena li għallimna Ġesu, is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Tiftaħ il-Vanġilu u tara dawk il-paraboli tal-ħniena u tgħid dan Alla li nemmen fih jien u Alla tal-ġenn. Mitnaġa intilfet waħda u lila ħareġ ifittex. Liben il-ħali li ma riberbaq il-ġid ta' missieru ma' niżażinja ma lilu kien qed jistenna. U għalhekk ħut il-eżis ejjew nilqgħu l-istedina ta' Ġesu biex aħna wkoll nipprattikaw il-ħniena tal-Alla. Nisimgħu il-Ġesu x'qal fuq l-indiema. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem minn li 99 tajjeb li ma jkunx hemm bżonn indiema. Dan huwa ħuti Ġesu. Dan hu li anke fuq is-salib stess dawk iż-żewġ ħallelin li kienu msalbin miegħu wieħed minnhom beda jipprovoka lil Ġesu u l-ieħor ċanfru u Ġesu stess qallu illum tkun fil-ġenna miegħi. Dan huwa Ġesu ħuti li aħna nemmnu fih. U nixtieq li llum ikollna ċans naqraw ftit il-kapitlu 18 mill-Vanġelu ta' San Mattew b'attenzjoni sħiħa fuq versi 21 u 35. Dak is-Sinjur li jaħfer li jħenna l-qaddej imma dak il-qaddej li ma jaħfirx. Ejjew ħuti eżis nilqgħu din l-istedina li qed jagħtina Ġesu li nkunu aħna mezzi tal-ħniena tiegħu. Qed nitolbu din it-talba tal-ħna divina. Ġesu dejjem iħenna lina. Hekk għalmitna Santa Faustina dak id-djarju sabiħ li għandha. Ġesu jikkomunika magħna l-ħniena imma kif jagħmel magħna hu irdu nagħmlu il-koll ma' xulxin. Il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni tiegħu li tana fl-2018 Gaudate et Exsultate, kapitlu 3 jgħidilna il-ħniena għandha żewġ aspetti. Tfisser tagħti, tgħin u taqdil l-oħrajn. Imma wkoll taħfer u tifhem. U għalhekk ejjew ħuti inħallu din il-kelma tinżilna fil-qalb tagħna u kif nagħmlu dejjem bħas-soltu nikkwataw biex nispiċċaw it-talba sabiħa u xi talb mill-Qaddis Malti San George Preka u nitolbu miegħu. Iva, intalla ħanin u missier il-ħniena. Sinjur Alla, jien ħarist lejn ix-xbija tiegħek u għaraft fik qalb ħanina ta' missier. Jekk dnubietek huma wis u anqas jingħaddu, forsi l-ħniena Alla mhix infinita, jgħidilna San George Preka. Sinjur Alla, naħseb fuq il-ġustizzja tiegħek u nitried, iżda meta naħseb fil-ħniena tiegħek nitenna. Min jagħmel ħniena
Ħnina jsib qudiem Alla. Grazzi Sinjur Alla u aħfilli Sinjur Alla.